Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-professur Henry Frendo għamel donazzjoni ta' kbir ta' dokumenti storiċi u ta' riċerka lill-Arkivi Nazzjonali. Dawn jinkludi noti, intervisti, dokumenti ta' riċerka, ritratti u kodba rekordjati relatati ma' riċerka dwar l-istorja ta' Malta matul dawn l-aħħar 200 sena. Waqt attività uffiċjali l-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici ringrazzja lill professur Henry Frendo għad-donazzjoni li ta' sabiex jitfa' dawn ġdid fuq il-wirt kulturali u l-istorja ta' pajjiżna. Huwa ringrazzja wkoll il-ħaddiema tal-Arkivi Nazzjonali tal-ħidma kbira u d-dedikazzjoni illi għandhom lejn l-istorja ta' Malta. Il-professur Frendo ħad deċiżjoni li jagħti donazzjoni tax-xogħol kollu tiegħu prattikament ta' riċerka li kellu fil-possess tiegħu biex ikun jista' jitgawda mill-poplu Malti u għawċi bis-saħħa tal-Arkivju Nazzjonali. Aħna nirringrazzjaw minn qalbna l-professur Henry Frendo flimkien iltqajna biex niċċelebraw il-kobor ta' dan il-persuna illi għamel dan il-ġest tan sabiħ favur pajjiżna. Anke l-Arkivista Nazzjonali u professur tal-Istorja Moderna fl-Università ta' Malta, Dr. Charles Farrugia, ringrazzja lill professur Frendo għad-donazzjoni tiegħu u saħaq fuq l-importanza li pajjiżna jkollu dokumenti bħal dawn sabiex inkunu nistgħu nippreservaw l-istorja moderna ta' pajjiżna. Il-professur Frendo huwa professur tal-Istorja Moderna fl-Università ta' Malta u ħadem ukoll mal-Kummissarju Għoli tan-Nazzjonijiet Uniti għar-Rifuġġjati fatt ta' pajjiżi.